Wara li l-ħamis ġie żvelat kif Net News ippubblika parti mid-diskors tal-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg sigħat qabel l-attività tiegħu f'Taqali, dan l-istazzjoni jinsab informat li deputati tal-Oppożizzjoni qed jitkellmu bejniethom dwar it-teffix li qed ikompli jitfalura lill-partit maħkum mill-estremisti taħt il-kap de facto Carola Aquilina. One News jista' jiżvela kif numru ta' deputati nazzjonalisti mdejqin sal-ponta ta' mnieħirhom blintħilu l-privileġġi li għandu Carola Aquilina. Urtati wkoll li xi wħud minnhom intużaw biex tajru l-Lejdr Endelija minn kap 5 snin ilu biex floku jitpoġġa Gregg, iżda issa spiċċaw b'Carola Aquilina jekk manda fuqhom ukoll. Dan fl-istess ħin li oħrajn li appoġġaw il-Delija waqt verdiet interni kbar jinsabu urtati li l-Partit Nazzjonalista ba' maħkum minn klikka estremista li ma tħallihomx iwettqu politika ħlief dik iddettata minnhom. Dawn ukoll iddiskutew kif artiklu tan-net bil-klim Do Not Publish kien mossa oħra biex quddiem diskwit fuq din il-miżura toħroġ l-aħbar qabel biss kien hemm l-approvazzjoni tal-grupp parlamentari kollu. Id-diskussjoni bejnietom daret fuq kif il-PN m'għandux kredibilità dwar miżuri fejn jitlu t-taxxi, speċjalment meta l-kap tagħhom Bernard Gregg saħansitra għandu rekord ta' evażjoni ta' taxxa. Il-mossa ta' Net News ukoll bdiet tiġi meqjusa li kienet intiża biex tisfida lil dawk kollha li azzardaw imerru lil Carola Aquilina u l-klikka estremista tal-establishment.